Isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu Amen. Natukom merħba. Ħanitlobkom pjaċir. Jekk tistgħu ersqu l-qudiem, ħankunu isna familja qrib l-altar. Qed nitlobkom araw kif tħossukom. Iktar ma nkunu miġburin flimkien, iktar ikun hemm sens komunitarju. Illum mal-Knisja sa tibdew mixja ta' akkumpanjament mat-tarbija lil mulej oġbu jagħtikom. Imberkin intom ġenituri nsara. Dan hu mument sabiħ u importanti meta aħna qegħdin nirrikonoxxu il-preżenza ta' dan id-don tal-ħajja fil-ġuf tal-Omm. Nitolbu l-barka u l-ħarsien tat-tarbija tal-Omm u tal-familji li jakkumpanjawha. Kif se jsir id-berik? Dan isir fellu it-talbiet tal-fidili, ġifieri ikun hemm il-prietka, imbagħad ngħidu t-talbiet tal-fidili, nibqgħu bil-wieqfa dak il-ħin tat-talbiet tal-fidili, però dak imbagħad immexxikom jien. Dawk li sa jbirku t-tarbija jibqgħu bil-wieqfa fil-waqt li aħna noqogħdu bil-qiegħda sakemm isir it-talb, imbagħad wara nkomplu bil-proċessjoni tal-offertorju. Ġifieri ħanarġa' nfehmkom ftit. Isir it-talbiet tal-fidili min ħajbirek tarbija l-ġenituri jibqgħu bil-wieqfa fl-aħħar biex l-isqof jgħid it-talb u joħroġ u iberikkom. Aħna noqogħdu bil-qiegħda dak il-ħin jibqgħu bil-wieqfa biss il-ġenituri li għandhom it-tarbija li sa titbirek. Imbagħad sintendi nqumu bil-wieqfa dak immexxikom jien għall-proċessjoni tal-offertorju. Il-bqija tkun qudiesa normali bħas-soltu. Il-ġabra tal-offertorju ħatkun għal dar Giuseppa De Bono. Ġifieri din id-dar li tmexxi taħdem favur il-ħajja, rispett lejn il-ħajja, mit-tnissi sal-mewt naturali. Nuqmu bil-wieqfa, aħna maħluqin ġbija ta' Alla u bi grazzja tiegħu nilbsu din iġbija. Ninaqdu miegħu billi nħobbu kif iħobbu ukoll meta ma jħobbuniex, dan naslu għalih bil-ħidma tal-Ispirtu Santu fina. Ejjew, flimkien inkantaw l-innu il-misseru kbir tal-fidi. Misteru kbir tal-fidi li jaqadna f'ġisem wieħed magħxux biex insaru l-misteru kbir tal-fidi li jaqadna f'ġisem wieħed magħxulxin. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Nisbarna hawnhekk flimkien hu tieżis qrib il-festa tad-dera jew tas-smieħ ta' dak li qalet il-Madonna ta' Pinu lil Karni Grima. Miġburin f'dan is-santwarju għażiż tal-Omm tagħna, santwarju tant għażiż għalina l-koll, is-santwarju tal-Madonna ta' Pinu. F'dan il-mument hekk partikulari tal-istorja tal-ħajja tagħkom biex nofru dak kollu li aħna, dak kollu li għaddejn minnu lil mulej. U biex narfu li kull ħaġa tajba tibda minnu u fih titwettaq. Nitolbu lil mulej għalikom il-kol kemm intom għall-familja tagħkom, nitolbu lil mulej il-barka fuq it-tqala tagħkom u fuq it-tarbija futura tagħkom.
biex nitħejjew tajjeb bħal din niċċelebraw kif jixraq din l-Ewkaristija, ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna, imma jew narfu fuq kollox li l-mulej jaħfrilna u jilqana kif aħna fiskiet li tolbu maħfra taħtijietna. Nitolbu flimkien nistqar l-Alla li jista' kollox u li l-komħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-emil u billi ħallejt mirjieti ħtijat tiegħi bl-ikbar ħtijat tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġini, lill-anġli lill-qaddissin kollha u lilkomħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħinna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Ejjew nfaħru l-Alla flimkien billi ngħidu glorja lill-Alla fil-għoli tas-smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla s-Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox, mulej Ibn waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt talb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek loli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla missier, intbat fid-dinja il-kelma tal-verità u l-Ispirtu tal-qdusija u rejtna l-misteru tiegħek tal-aġeb. Atina li nistqarru l-fidi vera billi nemnu fit-Trinità qaddisa u naduraw Alla wieħed fis-seta u l-kobor tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-ħin kollu qudiemu nitaxxa buliet il-bnedmin. Għarim il-ktieb tal-Proverbi. Għarim il-ktieb tal-Proverbi. Dan jgħid l-erf ta' Alla. Il-mulej kellu lili sa mill-bidu ta' emilu, sa minn qabel l-eqdem emejjel tiegħu. Sa minn dejjem twaqqaft mill-bidu qabel ma mbdiet id-dinja. Kienet m'hemmx l-ibħra l-kbar meta tnissilt jien. Kienet m'hemmx ejjun inixxu l-ilma qabel ma tqedu l-muntanji, qabel l-għoljiet jien twelidt. Kien għadu ma għamilx l-art bir-raba tagħha u lanqas l-ewwel traba tal-art. Meta ħejja smewiet jien kont hemm. Meta ħażżeż dawra fuq wiċċ il-baħar kbir, meta saħħaħ is-smewiet hemm fuq u qiegħed fis-sod in-nixxijat ta' qiegħ il-baħar, meta ħażżeż trufijiet il-baħar biex l-ilmijiet ma jaqbżux trufhom, meta qiegħed sisin l-art, jien kont ma' ġenbu bħala tfajjel, l-għaxqa tiegħu. Jum wara ieħor, nitlieb il-ħin kollu qudiemu, nitlieb fuq l-art imħejjija għall-bnedmin, nitaxxa buliet il-bnedmin. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla għassal minn wieġbu mulej Sid tagħna kemm hu kbir ismek fl-art kollha. Ngħidu flimkien. Mulej Sid tagħna kemm hu kbir ismek fl-art kollha. Inħares lejn is-smewiet emil subajk, il-qamar u l-kwiekeb li int qed fihom. X'inhu l-bniedem biex tiftakar fih? Bin il-bniedem biex taħseb fih. Flimkien, mulej Sid tagħna kemm hu kbir ismek fl-art kollha. Ftit inqas mill-Alla tamiltu, bis-sebħ u l-ġmiel żejjintu, qedtu fuq l-emejjel kollha ta' jdejk. Mulej Sid tagħna kemm hu kbir ismek fl-art kollha. Kollox taħt riġlejh qetlu, in-naċ u l-baqar kollha sal-bejjem tax-xari, l-asafar tal-ajru u l-ħut tal-baħar,
dak kollu li terraq fil-baħar. Mulej sittana kemm hu kbir ismek fl-art kollha. L-Ispirtu Santu moti sawwaq fina l-imħabba ta' Alla. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostolu Rumani. Ħuti, issa li aħna ġustifikati bil-fidi għandna s-siliem ma' Alla permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Permezz tiegħu għandna dħul bil-fidi għal din il-grazzja li fiha qegħdin. Aħna niftaħru bit-tama li għandna li qatt niksbu l-glorja ta' Alla. Mhux biss dan, imma niftaħru wkoll bis-sofferenzi għax nafu li s-sofferenza iġġib is-sabar. Is-sabar irawwem il-ħila, il-ħila it-tama. U din it-tama ma tqarraqx bina għax l-imħabba ta' Alla ssawbet fi qlubna permezz tal-Ispirtu Santu li kien mogħti lilna. Il-kelma tal-Mulej. Inroddu ħajr lill-Alla, jieħu minn dak li ju tiegħu u jħabbru lilkom bil-wieqfa ħalli nilqgħu bil-fer il-Vanġelu. Inkantaw flimkien l-Alleluja. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, lill-Mulej Alla li hu u li kien u li għad irid jiġi. Il-Mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, Mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: baqa' li ħafna ħwejjeġ ngħidilkom, imma issa ma tifilħux għalihom. Meta jiġi jew l-Ispirtu tal-Verità iwasslilkom għall-verità kollha, għaliex huma jgħid xejn minn tiegħu imma jgħid dak li jisma' u jħabbrilkom il-ġejjin. U jagħtini glorja għaliex jieħu minn dak li huwa tiegħi u jħabbru lilkom. Dak kollu li għandu il-Missier huwa tiegħi, għalhekk qed li jieħu minn dak li huwa tiegħi u jħabbru lilkom. Il-kelma tal-Mulej. Tifħir lilek, Kristu. Elf u 700 sena ilu bħal da żmien, ġifieri mhux il-bieraħ, 1700 years ago. Iltaqgħu l-isfijiet, l-ewwel isfijiet, dak kien madwar 300 sena fit-325 wara Kristu. 300 sena u 25 sena wara Kristu. Iltaqgħu l-isfijiet tal-Knisja, l-ordif tal-Knisja biex jiddiskutu dwar dan il-Vanġelu u Vanġeli oħra bħalu. Vanġelu diffiċli. Jitkellem minn Alla, il-Missier, imbagħad jitkellem minn Ġesu li jgħid li dak li għandu Alla l-Missier huwa tiegħu u dak li hu tiegħu għad Alla l-Missier. U jitkellem ukoll minn figura oħra, l-Ispirtu Santu, illi dan imbagħad se jkompli jgħallem dak li liben, dak li Ġesu ikun għadu ma qalx lill-bnedmin u se jkompli jgħallem u dawn. Immaġinaw ġifri qudiem dan il-Vanġelu Vanġelu bħal dan li tħawdu aħna, immaġinaw dawk in-nies kif tħawdu tgerfxu fil-bidu. U ħarġu propju meta qraw dawn is-siltiet ħarġu b'dak li ngħidulu il-misteru tat-Trinità, Alla l-Missier, Alla l-Iben, Alla l-Ispirtu Santu. Illi huma 3 persuni imma Alla wieħed. Ġi ma kienx konklużjoni tal-Knisja hekk din.
ma kienx invenzjoni tal-Knisja, imma kien wara diskussjonijiet u wara anki uġieħ kbir għax kien hemm min fema mod ieħor allura nqata' mill-Knisja wara problemi kbar, konflitti kbar, ngħidulhom ereżiji, nies li ħarġu bidijat oħrajn differenti. Imma mbagħad ftehmu illi dan Alla tagħna u familja. Alla tagħna u relazzjonijiet. U tagħmel ħafna sens għax jekk Alla huwa kollox, Alla huwa kollox, aħna jekk qegħdin hawn għax hemm hu. U jekk Alla huwa relazzjoni, allura l-iktar ħaġa importanti fid-dinja aħna nafu sal-ġurnata tal-lum nafuha fuq l-esperjenza tagħna huma relazzjonijiet. Huma relazzjonijiet, jista' jkollok ħafna flus kif tkun waħdek tgħix id-disprat. Tista' tkun sinjur għaref kbir ma jkollokx relazzjonijiet tkun maqtuħ mill-art, stordot, aħna ngħidu tgħix fi sħab, relazzjonijiet. Ma ninsewx li intom bħalissa qegħdin għalmenu l-ommijiet imma mhux biss anke l-missirijiet qegħdin f'relazzjoni fiżika, f'relazzjoni li forsi mhux dejjem mhux il-ħin kollu tkunu konxji minnha, imma f'relazzjoni ma' another being, ma' persuna oħra. U din hi xi ħaġa kbira u misteru. U parti minn dan il-misteru li aħna ngħixu fih il-misteru ta' Alla. Alla huwa relazzjoni u meta ħalaq il-bniedem fil-ktieb tal-Ġenesi jekk tiftakru Alla qal ħanamlu l-bniedem bħalna fuq ix-xbija tagħna, ritratt tagħna. Jiġifieri relazzjoni. Għax fil-fatt ikompli ktieb tal-Ġenesi u jgħid u għamilhom raġel u mara, relazzjoni. Mhux għamel raġel, laqas għamel mara, le. Imma għamel raġel u mara, jiġifieri relationship. Issa din ir-relazzjoni tagħkom mat-tarbija li hemm ġo fikom kif inhi bħalissa, kif inhi. Żgur li number one hija relazzjoni ta' stennija. U din diġà hija xi ħaġa diffiċli. Li tistenna llum saret xi ħaġa rara, rare, very rare. Għax illum kollox push button. Għandna kollox fil-bot mal-mobile. Kollox fil-bot. Il-mobile jiġbor fih kollox. Jiġbor fih il-persuni kollha li taf, jiġbor fih l-accounts li għandek il-bank. Jiġbor fih l-impenji li għandek, jiġbor fih il-korrispondenza, jiġbor fih ix-xogħol, jiġbor fih ħajtek kollha. Però it is an illusion. Mhux veru kollox push button, mhux veru. Skużawni, u din l-esperjenza li qed tgħixu ta' tqala, l-esperjenza tal-istennija, tlaqqana mar-realtà propju f'dinja li m'għadix tistenna. Imma li tistenna hija realtà, hija verità. U din l-istennija tidħol iktar tafu fejn tidħol iktar fejn jidħlu l-persuni. Tistenna billi tieħu paċenzja bir-raġel tiegħek, tistenna. Mhux push button ir-raġel tiegħek, millum għal-għada se jinbidel minn nervuż għal kalm, mhux push button. Trid tistenna lil mara tiegħek. Mhux push button il-mara tiegħek minn waħda li tieħu għalija fuq ix-xejn, issir trabbi l-kallu millum għal-għada, mhux push button. Tridu tistennew it-tfal tagħkom, kemm dawk li għandkom, kemm dawk li għad se jkollkom. Mhumiex push button it-tfal. Rridu nistennew. U l-istennija ħafna drabi tqabbiżilna. Tamlilna n-nervi, tamlilna r-rabja. Toħloq ilna tensjoni. Allura rridu narfu ngħixu b'din it-tensjoni. Irridu narfu ngħixu b'din ir-rabja. Minn fejn tiġi din ir-rabja tal-istennija?
Ippruvaw riflettu naqra. Tiġi mill-fatt illi we don't have everything under control. We don't have everything under control. U ma jistax ikollna kollox taħt il-kontroll. U dejn tqajmilna rabja fina. Interessanti għax meta jien naħseb jew nimmaġina li jista' jkolli kollox taħt il-kontroll, ifisser mingħajr ma ninduna u mingħajr ma jien b'intenzjoni ħażina b'intenzjoni tajba, nimmaġina li jien Alla tiegħi innifsi. Li jien nista' mmexxi ħajti kif jidher li jien u kif irrid jien. Imma dan iż-żmien jallimkom li mhux kollox jiddependi minna. Li ma nistgħux nikkontrollaw kollox. Dejn mhix marbuta biss ma' perjodu, imma marbuta ma' ħajjitna kollha. Imma sfortunatament fil-bqija ta' ħajjitna kollha ngħixu fl-illużjoni li aħna nistgħu nikkontrollaw kollox. Allura dan iż-żmien minkejja l-ansjetà li jġib miegħu li ħafna normali, minkejja t-tensjoni li jġib miegħu, minkejja l-esperjenza tal-istennija tal-unknown illi ġejb ftit tal-biża' jew ħafna biża' fina, dan iż-żmien huwa żmien importanti, privileġġjat għaliex għax huwa żmien li laqana mal-verità tal-bniedem, il-verità din hi l-verità tagħna. Il-bqija hija illużjoni. Il-bqija aħna ngħixu fil-fantasija. U allura dan iż-żmien ta' unknown, dan iż-żmien ta' stennija, dan iż-żmien li maħniex totally in control, dan iż-żmien ta' biża' lilna ipoġġina f'sitwazzjoni li niltaqgħu iktar mas-sors tal-ħajja ma' Alla. Kif għamiltu intom il-lejla u ġejtu hawn. Però din hija l-verità mhix marbuta biss ma' żmien ta' tensjoni, ma' żmien ta' tqala. Imma hija verità li aħna rridu norbtu u li nixtieq li tagħmlu memorja tagħha li tiftakru fija matul ħajjitkom kollha. Aħna kontinwament niddependu minn Alla. Kontinwament. Kontinwament hu dak li għandu in control il-ħajja tagħna, l-esperjenzi li ngħaddu minnhom. Sintendi, il-parti tal-libertà tagħna ma tonqox, imma l-libertà tagħna fejn nistgħu nħadmuha? Nistgħu nħadmuha meta aħna nisimgħu il-kelma t'Alla, nisimgħu lil Alla jkellimna u nippruvaw npoġġu dik il-kelma fil-prattika tal-ħajja tagħna ta' kuljum. Jekk nittama hekk li din l-esperjenza li Evanġelu għalikom, din l-esperjenza ta' tqali Evanġelu għalikom, hija talima hija aħbar sabiħa għalikom, aħbar tajba għalikom, aħbar tajba mhux biss minħabba l-frott, minħabba t-twelid ta' tarbija li qegħdin tistennew, imma aħbar tajba x'qed tgħidilkom il-verità tagħkom li aħna maħniex f'kontroll tagħna nfusna, li aħna niddependu minn Alla, mhux illum biss imma ħajjitna kollha, li rċevejna ħafna doni minn għandu, ħafna grazzi minn għandu. Il-mulej jagħtikom li tgħixu din ir-realtà ta' stennija ta' Alla, ta' stennija tal-ferħ. Interessanti għax bil-Malti il-kelma ferħ tista' tfisser jew happiness jew inkella iż-żgħir ta' annimal, iż-żgħir tal-bniedem, ferħ. Interessanti, fl-għaqal tal-kultura, tal-istorja, tas-semantika u xek tagħna, id-derivat, din il-kelma derivata li għalina tista' tfisser ħafna. Ejjew nitolbu lil mulej il-lejla biex nemnu tassew li l-ferħ tagħna ma jiddependix biss minna, bħalma l-ferħ li għandkom fikom ma jiddependix biss minkom. Il-ferħ tagħna jiddependi ħafna minn kemm għandna relazzjoni tajba miegħu.
u minn kemm inħallu lilu jidħol f'relazzjoni magħna, mhux illum biss, imma matul il-ħajja kollha tagħna. Ħuti Jeżis, ejjew nistqarru l-fidi tagħna billi l-koll flimkien ngħidu l-kredu, dan il-kredu propju li ġie ffurmat 1700 sena ilu minn żewġ konċilji, il-Konċilju ta' Niċea u l-Konċilju ta' Kostantinopli. Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Nisel mis-smewijiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina, bata ta' Ponzu Pilatu, mitu difnuh. Fit-tielet jum għamil l-imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema, qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum imweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom il-profeti u fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika. Nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Issa ħajsir it-talbiet tal-fidili, aħna ħankunu kollha bil-wieqfa kif tingħat l-aħħar talba jibqgħu bil-wieqfa dawk il-ġenituri li se jkollhom tarbija biex isir id-berik u aħna noqogħdu bil-qiegħda. Ħuti Jeżis nagħmlu l-qalb għax bil-qawwa tal-Ispirtu ta' Ġesu aħna sirna wlied adottivi ta' Alla. Ejjew induru lejn Missierna tas-sema u nitolbuh bil-fiduċja ngħidu flimkien fl-isem tal-Missier tal-Iben u tal-Ispirtu Santu flimkien. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Għamel mulej li l-Knisja tiegħek tkun aktar bħal dik is-siġra bi frijaj wisajn li tagħti ken u wens lill-bnedmin kollha nitolbu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Għamel mulej li dawk kollha fdati bis-seta ta' tmexxija ifittxu dak l-elf li joħroġ minn qalb li taf tħobb u minn moħħ li jaraf ix-xejn tiegħu quddiem il-ħallieq nitolbu. Fl-isem u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Għamel Missier li l-missirijiet u l-ommijiet kollha iwettqu bimħabba sħiħa u sinċira il-missjoni nobli li jint fdajt f'idejhom nitolbu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Mulej, il-ħajja hija don prezzjuż, moti minnek lil kull persuna umana. Għamel li tkun imħarsa u onorata fl-istadji kollha tagħha, mit-tnissil fil-ġuf sal-mewt naturali tagħha nitolbu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Għamel mulej li l-kelma tiegħek tkun dejjem aktar fiċ-ċentru ta' ħajjitna u għajna nħalluha tkun dak id-dawl li jakkumpanjana fil-mixja tagħna lejk nitolbu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Issa joqogħdu bil-wieqfa biss dawk il-koppji li ħassir il-barka fuqhom. U Alla awtur ta' kull ħajja birek nitolbuk lil dawn it-trabi fil-ġuf ta' ommhom. Ħarishom f'kull waqt u għatihom twerid b'saħħtu ħajkunu sinjal ta' twerid ġdid mill-ġdid tagħna
li jagħti seħħ f'lena dejjemi tas-sema mulej. Inti lil dawn l-ommijiet tajthom li jaslu għal ferħ kbir illi jagħmlu l-esperjenza ta' tqala għatihom il-faraġ fl-ansjetajiet tagħhom u rieda soda li tmexxi l-wild ġdid tagħhom fil-modijiet tas-salvazzjoni. Osit ta' żminijiet kollha li għażilt lil dawn l-irġiel biex jarfu l-grazzja u l-ġieħ li jkunu missirijiet. Għatihom il-kuraġġ f'din ir-responsabilità ġdida u għamel minnhom eżempju ta' ġustizzja u verità għal dan il-wild ġdid. Mulej żejjen lil dawn il-familji b'imħabba sinċira u dejjiema issa li qed iħejju ruħhom biex jilqgħu fosthom lil dawn it-trabi l-ġodda. Mulej intqett fil-qlub tal-bnedmin kollha ta' rida tajba, sens kbir ta' staġib u qima għad-don ta' ħajja ġdida. Imla lil din il-komunità bil-fedeltà għat-tagħlim tal-Vanġelu u għati lil membri tagħha rida mġedda li jaqsmu fil-formazzjoni spiritwali ta' dawn l-ulid ġodda fi Kristu il-feddej tagħna li jgħix jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Aħna maħluqin ġbija ta' Alla. Ħudna fidejkom ulej. Il-ħobs u l-imbit li se noffru huma ħafna ħam mitħum u ħafna erneb maqsur. Aħna flimkien, aħna ħabża waħda u kalċi wieħed. Titla familja bl-offerti fil-waqt li aħna nkantaw imbira kient mulejja. Tal-ħobs li ġibna magħna mill-frott tal-art tammila u xogħol idejn il-bniedem li minnu jsir għalina ġisseħħar u tantasi u miegħu frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Birek Alla għal dejjem.
Imbirek int mulej Alla tal-ħolin kollu. Ftibitek tajtna tal-limit li għedna f'runa. Flotta d-dili għaw xol il-bid. Nsira lina x-xorta. Imbirek Alla għaddej. Għana mulej Alla tal. Jek tati jena talek għal-mid darba, jek tajn kun jen li nejnek tu. Tolbuħuti biex il-sagrifiċu tijaj u ta'kom ikun joġob l-missier li jista kollox. Jilqa l-mulej minn dejk, sakrifiċju, għattifiru glorja ta' ismu, għal-ħtiġijiet tana u tal-knisja mqazza kollha tiegħu. Mulej Alla tagħna għaddes dawn l-offerti li qed nagħmlulek aħna l-qaddejja tiegħek, aħna u nsejħu l-isem tiegħek fuqhom u bihom għamel minn issa stess offerta li tibqa' dejjem quddiemek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżuħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xiraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Ma jibnek il-waħdin u mal-Ispirtu Santu int Alla wieħed, int mulej wieħed. Mhux għax waħda il-persuna, imma għax fi 3 persuni n-natura l-istess waħda. Għax dak li int arraftna u aħna nemnu dwarek, nemnuh l-istess dwar ibnek u xejn inqas dwar l-Ispirtu Santu. Hekk fl-istqarrija tal-fidi fil-veru Alla minn dejjem ta' dejjem naduraw 3 persuni f'natura waħda, magħżulin minn xulxejn u ndaqs fil-kobor. F'dan il-misteru jfaħruk l-anġli u l-arkanġli, il-kerubin u s-serafini li ta' kuljum bleħen wieħed jgħidu u jtennu blajda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewit, imbirek minn ġej fissem il-mulej, Osanna fl-ola ta' smewit. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejjinata biex minn rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħ l-kalċi reġa' rat il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Nħabru l-mew tijak mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tijak, u nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Ljun 14, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jisħoqli, il-Kardinal Marju, l-isfijiet Charles u Joe, l-isfijiet is-saċerdoti ir-reliġjużi, il-lajċi tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek.
ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ir-raġel saħ tagħha San Ġusepp, l-Apostli l-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew niftakru li Alla Missier għada il-Father's Day. Awguri mill-qalb lill-missirijiet. Illum jitkellmu ħafna minn diffikultà fl-identità maskili, fl-identità tar-raġel, forsi anke wkoll konfużjoni fl-identifikazzjoni sessuali. Inħeġġeġkom biex titgħallmu, biex qatt ma tieqfu titgħallmu. Aħna sfortunatament nitalmu nieqfu, imma naħdmu inkomplu. Naħseb dawn li jmorru ħafna flimkien, li taħdem u li titgħallem li jmorru ħafna flimkien. Fittxu okkażjonijiet fejn tistgħu titgħallmu. L-identifikazzjoni sessuali ma tsirx kemm tfaqqa subajk. U laqqas issir biss għax dak li jkun jitwielet hekk. Inneħħuha minn moħħna għax dak li jkun twieled hekk. Le, dak li jkun twieled bi predispożizzjonijiet li mbagħad jiġu maġuna fir-relazzjonijiet. Allura liema relazzjonijiet huma l-aħjar biex ir-raġel it-tifel jikber raġel u t-tifla tikber mara. Li min huma l-aħjar relazzjonijiet? Ma nistgħux inħallu għall-ispontanjetà għal tiġi kif tiġi, le. Ma nħallux għal tiġi kif tiġi. Le, aħna għandna s-sem tagħna. Iktar u iktar illum li intom tafu li relazzjonijiet jinċidu, iħallu effett fuq jekk tifel iħossux raġel u jekk tifla tħossix mara. Allura ma nistgħux aħna ngħidu issa tiġi kif tiġi, le. Jew inkella nwaħħlu twieled hekk. Le, mhux biżżejjed. It is not enough. Dan ma jfissirx, tifhmunix ħażin, ma jfissirx ma nirrispettawx, ma naċċettawx, ma nħobbux, ma nqisux tal-istess valur kull persuna. Li ma l-identifikazzjoni sessuali tagħha, anki jekk mhix kapaċi tarafha. Illum sfortunatament għandna sitwazzjonijiet fejn dak li jkun u x'hekk jgħid question mark. Jien ma nafx nix raġel jew mara. Ma jfissirx ma nirrispettawx u ma nħobbux u ma nilqgħux, ma jfissirx hekk. Imma fl-istess ħin hemm responsabilità li bħala ġenituri intom tridu tgħixuha. U għalhekk mhux biżżejjed taħdmu, tkomplu taħdmu ma wkoll tridu tkomplu titgħallmu. Mod speċjali fid-dinja li qed ngħixu fiha llum. Induru lejn il-missier tagħna tas-sema li jista' jgħallimna ħafna dwar dan u flimkien ngħidulu missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnata, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħa tiegħina. Iddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Iħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi. Tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jien trid fija. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu Ġesu li jerfa' fuq l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf
Mulej, ma jissoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Tista' jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Aħna ngħidu komunjoni. Ġesu ħajaqadna flimkien, nirċevuh. Kull min nirċevuh kien ħares lejk għandek il-Ġesu ġa fik. Xi ħaġa kbira. Dak li għadna flimkien kull wieħed waħda minna ssir Ġesu. Mhux jien ngħix, iżda Kristu jgħix fija u jgħix fina l-koll. Nersqu nirċevuh bil-fer lil Ġesu. Sofja l-aħħar talba nidħlu flimkien ħalli morru dan il-Madonna ta' Pinu. Ħanejdu 3 vamrijiet il-Madonna, imbagħad għal min irid nieħdu ritratt mal-isqof biex jibqa' f'tifkira ta' mbagħad nibagħtu lulkom. Għax din hija xi ħaġa sabiħa wkoll. Fil-mixja li qed tagħmel it-tarbija tagħkom li għadha fil-ġuf. Nitolbu Mulej Alla tagħna qawwina fir-ruħ u l-ġisem bis-saħħa ta' din it-qarbina li għamilna u bl-istqarrija tal-fidi tagħna fil-misteru ta' 3 persuni falla wieħed minn dejjem ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Nawguralkom minn qalbi verament il-kull familja naf li kull familja tkun qed tgħix dan il-mument minnaħa b'ħafna ferħ, minnaħa b'ħafna biża', b'ħafna tensjonijiet, hekk żgur li tkunu fit-talb tiegħi. Titraskurawx dak li jettilkom dwar it-talim, komplu talmu kemm dwar ir-relazzjoni ta' bejnietkom kif ukoll dwar il-parenting. Issa intom m'intomx partner biss imma wkoll parents. Allura hemm bżonn ta' skills oħrajn fejn tidħol il-parenting. Ta' nawguralkom il-qalb
li ssibu modi kif tibqgħu titgħallmu dejjem. Ta' min ikun irid ifittex fuq il-Facebook ta' Dioċesi ta' Għawdex ikun hemm il-possibilitajiet ta' tagħlim anki dwar parenting li intom tkunu tistgħu tattendu u tkomplu tiffurmaw ruħkom fuqhom. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom, iħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. Sa kif qaltilkom Marjan inġabru għaw fuq ngħidu tlieta Ave Marijiet il-Madonna, imbagħad nieħdu ritratt, jiġifieri jien kieku għalija ma neħdowx, imma l-Marja neħduh, mhix problema. Ta' Tina ta'kom tifkira, ktieb bit-talb favur il-ħajja, ħudu kemm tridu minnhom daw, tridu tasma. Imbagħad tifkira biex tpoġġu r-ritratt. Itlu imxu, ħanitlu fil-kappella. Jekk jaġobkom tax, l-isof għandu l-grizma.